Xemx t-izreċiz da b'impenn kbir il-ħaddima mid-direttorata restaur għaddejjim b'xolijiet fuq is-swar tal-imdina u l-bib tal-Greġi. Dan wara li fl ta- tas-sena li għaddiet il-mep patat permessa r-restaur tal-bastijun ta' Santa Maria kifu kol il ħita medjevali u l bastjun ta' San Pietru u l-bib tal-Greġi. Meta ix-xolijiet il-Ministru Owen Imbonniċi fisser kif ix-xol isir b'investiment ta' 9 miljon euro ta' fondi Ewropej u l-proġett sej kopri ma' 9600 metru kwadru ta' fortifikazzjonijiet. Il-perit xanel buzutil spiegat kif il-bib tal-Greġi kien jahdieċ attenzjoni immedjata. L-intenzjoni li kunaw interventi ktar rifukat ħabba l-fat li il-detorjerazzjoni li saret fuq il-ġebla matul is snin neħid ħafna mid-dettal ta' valur arkitettoniku. Fejn tkun tista' tinqara eżatt kif inhi. Għalhekk għajsir intervent feħekunem iktar ftit iktar tibdil ta' ġebel mis-soltu biex jirġajn ħarraċ id-dettal. Rejta Bone uffiċjal tekniku prinċipali fisser uħut mill-isfidi li jħabtu wiċċhom magħhom minn barra dawk tal-effetti ta' żmien u l-elementi naturali. Kikbar ġuħtarasija l kappar, u pjanti oħra li jitilaw li jamlu ħafna ħsara jek wieħed iħallihom jibdaw jespandu u jamlu dawk il-ħsara bla ruq tagħhom fis-swaru jaqsmu anki sempliċement il-ġebel. Barra minn hekk għafna ħafna postijiet metodu li kienu jintużaw fejn kien jintuża għafna s-sement. Is-sement jagħmel ħafna ħsara l ġebla Maltija. Saħa li biex xolijiet li qed isiru se titlesta l-aħħar parti ta dawra tas-swar tal-belt medjevali. Ta' boni fisser kif wara l-proġett ta' restawr, iswar jibqaw jkunu protetti blaħjar mod possibli. dal aħħar xur t wakfet il-taqsima tal-Fortifications Maintenance Unit li xoħla primarju taħħa li wara li kun sar xoħl. Aħna n-monitorja għanna grupp ta' nisa apposta. n-zmin għal-zmin n biex naraw fej tal ħaxix jow n-fetħu xifili, jow s-sarraċi xsara, s-sir il-maintenance apposta.